Żewġ persuni tilfu ħajjithom ma' xirien oħran darbu ħut minnhom mod gravi f'inċident traġiku li saħal ħabta tal-4:15 wara nofsinhar fuq double decker fi triq Valletta fiż-Żurieq. Jidher li s-siġra li tbaxxi tbirrieħ u l-maltemp li qaf f'pajjiżna matul il-lejl li għadda laqtet lil persuni li kienu fil-parti ta' fuq tal-vettura tat-tip Dennis Trident li kienet qed tinstaq minn żagħżugħ ta' 24 sena. Kollox fuq id-double decker kien hemm 45 persuna. Iż-żewġ persuni li tilfu ħajjithom kienu Belġan u Spanjola. 26 persuna ttieħdu l-isptar u 19 l-oħra ttieħdu fiċ-ċentri tas-saħħa. Mal-vittmi kien hemm 13 li kienu tfal. 4 pazjenti fosthom żewġ tfal qegħdin fit-taqsima tal-kura intensiva u pazjent ieħor ġie operat. Il-vittmi kollha involuti huma barranin. Qabel ittieħdu l-isptar kien hemm operazzjoni mill-aktar delikata fuq is-saqaf tax-Xarabank fejn iddominat xena b'numru kbir ta' timijiet mediċi u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Pulizija u dawk tas-Salib l-Aħmar. Għexejran ta' ambulanzi li sejħu fuq il-post użaw krejnijiet biex iniżlu lil-vittmi minn fuq ix-Xarabank. L-isptar Mater Dei avża fuq Facebook biex in-nies javitaw li jmorru l-emerġenza bla bżonn u talab għal kooperazzjoni mal-uffiċjali fit-toroq. Il-helpline tal-isptar huwa 2545 4286. It-triq baqgħet magħluqa għat-traffiku. Il-Maġistrat tal-Assa Dr. Monika Vella ġiet informata bl-inċident u ħatra diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.